Min flok koktelli biss nsib fik kien int jekk narqek duħan u kilba ġuħ ma jtafix u vojt ma jimtelix li jalfa bezar flok lemmek nisma skiet mux wes it-tifkiriet nuqqas bla waqfin aktar xejn u issa xejn għax fejn konna ħna tnejn ninsab waħdin kull meta nfittxek jassib il-vojt tiegħi ħabib kif u inċek ma narax tkellimni ma tistax issa kien nerġa' nkun mill-ġdid tarbija ta' twelid u żmien ma gebeb ħadd biex minna ma ebħad fuq il-ġdid nżid kull meta xewqa rrid għal ftit li nkun dejk nerġa' għal darba mal flimkien nisimek tajt li jien il-mimmi tajnejk kull meta nfittxek għalija nsib il-vojt tiegħi ħabib kif u inċek ma narax tkellimni ma tistax lesta kien nerġa' nkun mill-ġdid tarbija ta' twelid u żmien ma gebeb ħadd biex minna ma ebħad nimteddu bħalsa nerġa' jqum qed noħlom bik kull jum imma għal ftit nara